Għal snin sħaħ ir-residenti ngħataw il-weda li jkun hemm bilanċ bejn it-turiżmu, l-attività kummerċjali u l-benesseri tal-komunitajiet li jgħixu fihom. Dak il-bilanċ ilu li kellu jintlaħaq, għalhekk issa qed nappellaw lill-awtoritajiet kompetenti biex jaqdu r-responsabbiltajiet tagħhom mingħajr dewmien u mingħajr ma jgħaddu responsabilità minn entità għall-oħra. Din hija d-dikjarazzjoni li saret minn numru ta' residenti ġej mill-lokalitajiet varji fejn esprimew ruħhom inkwetati fuq abbużi ripetuti u illegaltajiet fl-irħula tagħna minn okkupazzjoni ta' spazji ħdejn il-baħar sal-problema tal-istorbju eċċessiv. Ir-residenti m'għandhomx għalfejn jiġġieldu kuljum biex ikawdu dak li huwa tagħhom bidritt, lokalitajiet paċifiċi, spazji pubbliċi aċċessibbli u rispett lejn is-saltna ta' dritt. Fi stqarrija huma insistew li din mhix kwistjoni ta' oppożizzjoni għat-turiżmu jew għan-negozji, iżda l-prosperità ma tistax tinbena fuq it-tnaqqis ta' drittijiet tal-komunitajiet li fihom iseħħu dawn l-attivitajiet. Ir-residenti insistew li mhux qed jitolbu trattament speċjali, qed jitolbu biss ġustizzja, responsabilità u infurzar tal-liġijiet li diġà jeżistu. Ir-regoli għandhom japplikaw bl-istess mod għal kulħadd, għal-residenti, għal-viżitaturi u għan-negozji bl-istess mod. Ir-residenti qalu wkoll li iż-żmien tal-wediet għadda u issa qed jistennew azzjoni.